L-odwa tajba. Nilqakom għal-qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Alfons Maria de Liguori. Itwielet ftar fis-seklu 17 fl-1696 f'Napli, sar avukat, imbagħad sar saċerdot u waqqa fil-Kongregazzjoni ta' Redentoristi. Kien magħruf għal pritki tiegħu u anke għall-kitba tiegħu, speċjalment ba' magħruf għall-qasam tal-morali. Tal-qudiem sar isqof fi dioċesi ta' Sant'Agata dei Goti, imma iktar tard issieħeb mal-patrit tiegħu f'Noċera dei Pagani fejn miet fl-1787. Il-Papa Piju IX għamlu duttur tal-Knisja. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixra din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietra u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti dejjem ixxettel fil-Knisja tiegħek eżempji ġodda ta' virtù. Għatina li fil-ħidma għall-erwieħ ikonna l-ħerqa tal-Isqof Sant Alfons Maria de Liguori biex miegħu nissieħbu fil-premju tas-sema. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu s-Santan flimkien ma' l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dik is-sena fil-bidu tas-saltna ta' Sedekija, sultan ta' Ġuda, fil-5 xahar tar-raba' sena, Ħananija bin Azzur, profeta minn Gibon, ġie fit-tempju tal-Mulej. U taħt għajnejn il-qassisin u l-poplu kollu qalli. Hekk jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, Alla ta' Iżrael, jien kissirt il-madmat tas-Sultan ta' Babilonja. Sa sentejn oħra inġib lura f'dan il-post it-tamir kollu tat-tempju tal-Mulej li Nabucodonosor, is-Sultan tal-Babilonja, ħa minn dan il-post u ġarru fil-Babilonja. U rreġġa' lura wkoll lejn dan il-post lil Ġekonija bin Ġehoakim, is-Sultan ta' Ġuda, u wkoll lit-turufnati kollha ta' Ġuda li marru f'Babilonja, oraklu tal-Mulej, għax se nkisser il-madmat ta' Babilonja. Imbagħad il-profeta Ġeremija wieġeb lil Ħananija, il-profeta taħt għajnejn il-qassisin u taħt għajnejn il-poplu kollu li kienu qegħdin fit-tempju tal-Mulej. U l-profeta Ġeremija qallu: Sewwa, jalla l-Mulej jagħmel hekk. Jalla l-Mulej jagħmel li jseħħ dak li għadek kemm ħabbart u jġib lura f'dan il-post it-tamir tat-tempju tal-Mulej u lit-turufnati kollha minn Babilonja. Madankollu nitolbok tisma' dan li se ngħidlek f'widnejk u f'widnejn il-poplu kollu. Il-profeta li ġew qabli u qablek sa minn żmien ilu ħabbru gwerra, ġuħ u pesta l-ħafna pajjiżi u saltniet kbar. Imma il-profeta li ħabbar Islim ma jinarafx li hu profeta mibgħut tassew mill-Mulej, jekk mhux meta sseħħ il-ħaġa li l-profeta jkun ħabbar. Imbagħad il-profeta Ħananija qabad il-madmat minn fuqon il-profeta Ġeremija u kissru.
u qal Ħananija quddiem il-poplu kollu. Hekk jgħid il-mulej, sa sentejn oħra hekk sa nkisser minn fuqhom il-ġnus kollha il-madmat ta' Nabukkodonosor, is-sultan ta' Babilonja. Wara li Ħananija l-profeta kien kisser il-madmat minn fuqhom il-profeta Ġeremija, il-mulej kellem lil Ġeremija u qallu. Mur kellem lil Ħananija u għajdlu, hekk jgħid il-mulej, int kissirt madmat tal-ħatab, iżda minfloku għad ikollok madmat tal-ħadid. Għax hekk jgħid il-mulej tal-eżerċiti Alla ta' Iżrael, madmat tal-ħadid inqiegħed fuqhom dawn il-ġnus kollha, ħalli jaqgħu l-sira ta' Nabukkodonosor, is-sultan ta' Babilonja, u jaqduh. Għax jien tajtu saħansitra il-bejjem tax-xari. Il-profeta Ġeremija qal lil Ħananija l-profeta, Ħananija, ismani nitolbok, ma kienx il-mulej li batek, imma int ġalt lil dan il-poplu jittama f'gidba. Għalhekk dan jgħid il-mulej, ara sanqaċtek minn fuq wiċċ l-art u inti tmut dis-sena stess, għax bit-taħbir tiegħek rid tixxewwex kontra l-mulej. Ħananija l-profeta miet fis-7 xahar ta' dik is-sena stess. Il-kelma tal-mulej. Irroddu Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek flimkien, allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-jubitek il-liġġi tiegħek. Tneħħili qatt minn fommik li missewwa, għax jien fid-digriti tiegħek nittama. Flimkien, allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Ħajduru lejja dawk li jibżaw minnek, dawk li jarfu l-preċetti tiegħek. Tkun qalbi blaħtija fil-kmandamenti tiegħek biex ma jkollix għax nistħi. Flimkien, allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Jassuli l-ħżiena biex jeqirduni, imma jien ħsiebi fil-preċetti tiegħek. Mid-digriti tiegħek qatt ma nitbiet, għax int kont li għallimthom li. Flimkien, allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek Kristu. Dak iż-żmien meta sema l-aħbar tal-mewt ta' Ġwann il-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dgħajsa u mar waħdu f'post imwarraq. Imma n-nies semgħu fejn mar u telqu warah bil-mixi mill-bliet. Xi niżel l-art mid-dgħajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'insar fil-għaxija d-dixxipri resqu lejhu qalulu dan post imwarrab u l-ħina minn sewwa ibgħathom lin-nies ħajmorru fil-ħula jixtru xi jieklu. Imma Ġesu qalilhom m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom xi jieklu. Huma qalulu hawn m'għandniex li f'5 ħobżiet u 2 ħutiet, ġibuhom li hawn qalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qeda fuq il-ħaxix, ħa il-5 ħobżiet u 2 ħutiet, refajnieh lejn is-sema bierek, qasam il-ħobżiet u tom lid-dixxipli u d-dixxipli nawluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xeba u ġabbru l-bċejjex li kien fadal u mlew bihom 12 qoffa u kienu madwar 5,000 raġel dawk li kielu barra in-nisa u t-tfal. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
tħassarhom. Din hija l-kelma li naqraw fl-Evanġelju skont San Mattew fuq Ġesu meta ġie wiċċ imwiċċ man-nies. Kien qed ifittex post imwarrab u għalhekk telaq bid-dgħajsa, imma n-nies indunaw u mxew biex hekk kif niżel mid-dgħajsa sabhom ma' wiċċu. U l-Evanġelju jgħid tħassarhom. Hemm silt oħra fl-Evanġelju skont San Mark fejn naraw l-istess kelma tħassarhom. Meta Ġesu wkoll kien qed ifittex post fil-kwiet u jiġi wiċċ imwiċċ man-nies u l-Evanġelju jgħid ta' San Mark illi tħassarhom għax kienu qishom ngħaġ bla ma għandhom raj. Innutaw li Ġesu jitħassar lin-nies flok jitħassar lilu nnifsu għax qed ifittex il-kwiet u n-nies itelfulu il-mistrieħ u l-kwiet. Jitħassar lin-nies. Imma l-Evanġelju juri li ma jaqafx hemm. Fil-fatt, bis-silta li semmejt skont San Mark, l-Evanġelju jgħid illi tħassarhom għax kienu qishom ngħaġ bla ma għandhom raj u qabad jallimhom ħafna ħwejjeġ. Ra Ġesu l-bżonn tagħhom tat-tagħlim li kienu bla direzzjoni u bħala r-raj it-tajjeb għad jallimhom ħafna ħwejjeġ. Mhux tħassarhom biss, imma ħa azzjoni. U anki hawnhekk fis-silta li għadna kif smajna, meta Ġesu tħassarhom jgħidlek fejn ilhom il-morda tagħhom. Ġesu jgħallem, Ġesu jfejjaq, it-tnejn li huma juru li Ġesu ma jibqax biss għax jitħassarhom u daqshekk, imma jieħu azzjoni jara x'għandhom bżonn. U iktar il-qudiem f'dan l-Evanġelju tal-lum naraw fil-fatt li Ġesu meta jinduna illi dawn in-nies għandhom bżonn jieklu, tħassarhom ukoll u qal lid-dixxipli biex jagħtuhom xi jieklu. Mbagħad qalulu aħna kull m'għandna 5 ħobżiet u 2 ħutiet. U hemm ukoll Ġesu jaqbad il-ftit tagħhom u jibdlu f'ħafna li jkun biżżejjed għal dawk l-eluf, ikel biżżejjed għalihom u jibqa' iżżejjed ukoll. Ġesu mhux biss jitħassar imma jieħu azzjoni. U dan huwa importanti għalina. Għaliex aħna meta nersqu lejh fit-talb tagħna u nqedu qudiemu l-problemi u d-diffikultajiet tagħna u d-tbatija li minna aħna ngħaddu, aħna nafu li Ġesu mhux biss jifhimna u jaqafhem, imma Ġesu jifhimna u Ġesu jagħtina l-għajnuna li għandna bżonn. Kultant permezz tal-oħrajn. Innutaw hawnhekk f'dan l-Evanġelju kif meta Ġesu il-ħobs ikattru jagħmlu biżżejjed għal dawk l-eluf, imbagħad jagħtih id-dixxipli biex huma inewluh lin-nies. Min kien qiegħed pereżempju fil-filera ta' wara, jaf biss li ġew id-dixxipli u tagħuh il-ħobs. L-għajnuna waslet permezz tal-oħrajn. U anke magħna, kultant Ġesu l-għajnuna iwassala permezz tal-oħrajn. U jagħtina wkoll Ġesu d-dawl li għandna bżonn. Jifhimna imma anke jagħtina d-dawl li għandna bżonn f'ħajjitna biex narfu
kif għandna nimxu. Imbagħad hemm ħaġa oħra importanti illi Ġesu jixtieq li dak li għamel hu nagħmluh aħna wkoll. Jiġifieri li aħna nitħassru, inħossu għan-nies, imma ma neqfux hemm. Jista' jkun li kultant nitħassru il xi ħadd u nibqgħu għaddejjin. Ġesu jgħallimna mhux biss titħassar imma għamel xi ħaġa biex tgħin. U għalhekk aħna wkoll illi inħossu verament għal min ikun għaddej minn tbatija, għal min ikollu bżonn, imma wkoll li nagħmlu xi ħaġa biex ngħinu, biex nuru appoġġ, solidarjetà il min għaddej minn tbatija jew min għandu xi bżonn. Jew nitolbu l-mulej llum, ispirati minn din il-kelma tiegħu, nitolbuh l-ewwel nett li aħna nirċievu, ikonna qalb li lesta tirċievi l-għajnuna li hu jagħtina għax hu mhux biss jifhimna imma jgħinna. U nitolbuh biex jagħtina qalb tixbaħ lil tiegħu. Li nħossu tassew ma' min għaddej minn tbatija jew ma' min qiegħed fil-bżonn, imma ma neqfux biss dak li nħossu imma nagħtu l-appoġġ u l-għajnuna b'mod konkret lil kull min b'xi mod jew ieħor nistgħu ngħinu u miegħu nagħmlu l-ġid. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek inna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Alfons Maria de Liguori, nitolbuk mulej biex inti tgħin lill-kongregazzjoni li huwa waqqaf, kif ukoll id-dawk kollha li ispirati mill-eżempju tiegħu jkomplu jwasslu it-tagħlim tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nixtieq nitlob għal dawk li għandhom anki xi testijiet partikolari llum u allura ikollhom din l-ansjetà kultant li nitolbok ħafna bżonnijiet tagħhom tal-familji tagħhom. Itolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inna mulej biex aħna jkollna dejjem fiduċja kbira fik li inti mhux biss tifhimna imma tagħtina l-għajnuna li aħna neħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek fil-waqt li nitolbuk ħafna għal dawk il-postijiet bħall-Ukrajina, postijiet oħra li għadhom qegħdin isofru minħabba il-vjolenza u l-mibeda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-talb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu, għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej kebbes qalbna bin-nar tal-Ispiritu Santu int li Sant Alfons Marija de Liguori tajtu l-grazzja li jiċċelebra dawn il-misteri u bihom joffrilek lilu nnifsu bħala vittma qaddisa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Alfons Marija de Liguori tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' talb li jagħmilek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntenulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull tusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Alfons Marija de Liguori l-qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamilli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsa ta' kuljum matina llum. Affrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Għaddaħanix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebuħ li nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għadda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi l-nubiet tad-dinja. Kan jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla inti tajtna San Alfons Maria de Ligori b'amministratur fidil u predikatur magħruf ta' dan il-misteru kbir li ċċelebrajna. Għamel li aħna għaddejja tiegħek nesqu sikwit biex nieħdu sehem fih, ħalli bih infaħruk bla għeda bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom.
Alla tagħna sma' talb tagħna ħalesenna waqaf magħna, glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna ħarista min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Misteri tal-ferħ, l-ewwel misteru meta l-Anġlu Gabriel ħabbar sitna Marija u għalha kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru lil-minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna ħarista min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dak l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. Tieni misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna. Missierna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru lil-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija mal-ejmiek, megan fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mtimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mal-ejmiek, megan fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mtimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santo. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalik il-qattal b'tana, dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrin l-adnubitna ħarissa minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbek kollha speċjalment dak l-aktar għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. It-tielet misteru minn tal-fer, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismet jiġi saltnatek ikkulli tritint kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u l-addaħannix fit-tġrib, izdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santo. kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna ħarista minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbek kollha, speċjalment dak l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-fer, meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil binhom Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek jiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, għafrinna d-nubietna palma naħfru n-nuħati għalina, l-addaħannix fit-tġrib, izdaħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-molejmiek, mekken fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Ommalla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen.
Slima lik Marija bi grazja mimlija mal-ejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija mal-ejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija mal-ejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarista min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-fer, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħid fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dumietna palma naħfru lil minuħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija l-mulejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija l-mulejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija l-mulejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija l-mulejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija l-mulejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija l-mulejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija l-mulejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija l-mulejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija l-mulejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija l-mulejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija l-mulejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dak li aktar għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-torufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u taħnina. Urina wara dan it-torufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema u l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħid fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazja mimlija l-mulejmiek mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Kif Santu. kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen.
Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla. Ħenna lina. Eben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda misterjuża. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-Morda. Itlob għalina. Ken tal-Midimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel ħteba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħid nubiet ta' dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet ta' dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet ta' dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Malla. Biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. Għatel ilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi aħna ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu hekk meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna hekk kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħnina inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Ilqa bil-qawwa ta' Alla u itfa fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarsin tal-feddej u għarusa tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija, ek inti tbat il-fiduċja tagħha. Miek Kristu ek jitrawem bħala raġel adult. O Madonna, o Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għatina l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Torrocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. San Alfons Maria de Liguori. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla.
Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisa u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.